jina nilqakom għal-programm tlaqna tal-lum il-lum għandna personalità. Ieħor illi dal-aħħar bdejna naraw ukoll fuq il-televiżjoni tagħna ta' kuljum tista' tgħid daħal fil-kaxxa. Magħna fil-karozza nilqgħu lil Liam Carter. Liam, kif inti? Bonġorna, nisab tajjeb. Tajjeb, omt b'enerġija u tajjeb għaliex program tiegħek għaluli li tidħol fil-karozza b'ħafna enerġija. Eh, fimni. Għaluli jena. Eħe, mbatejgli minn għalli. Mbatejgli naqra iktar tard kif jispiċċa il-programm. Liam, kif inti l-ewwel ħaġa? Għadli li tinsab tajjeb, hekk enerġetiku. Enerġetiku tajjeb, ifhem nispiċċaw il-ġimgħa dal-waqt, allura tkun ħallist ħafna mill-affarijiet li jkollok fuq moħħok bejn il-ħadd u t-tnejn meta tibda ġimgħa ġdida tgħid il-ġimgħa għandiek. Tħobb iżżomm kalendarju? Inżomm imma għandi problema. Tħobb tkun tard imma. Il-marda li għandi jien hija li naħseb li moħħi kien jiftakar kollox. Sewwa. Allora ir-riżoluzzjoni ta' xi sentejn ilu kienet nibda nagħmel kalendarju. U mxejt samilt pass il-punt imma fadalix naqdef jiġifieri. Kif tippreferih imma l-kalendarju? Pereżempju, tikteb jew inkella fuq il-laptop u fuq il-mobile. Kollox diġitali tħobb. Għax għandi problema oħra mbagħad. Nitlef l-affarijiet. Wow. Allura. Qed tinkwetani daw il-problemi kollha. L-aw qed issuqid. Saltik qed tilef problema. Li għax nikteb karta. Eh. U ma tfassibix. Sewwa, allura il-mobile notes li għandi naf li ħajkunu dejjem hemmhekk. U allura sirt naf daktar lilhom. Tajjeb. Imma insomma, kulħadd xi ħaġa. Kulħadd xi ħaġa. Isma' ħanibdew nitkellmu mill-ewwel naqra fuq ix-xogħol aħna. Qed narawk ukoll fuq televiżjonijiet tagħna bħala ġurnalist u x'hekk taqra l-aħbarijiet. X'fettilek hekk tidħol fil-qasam tal-ġurnaliżmu. Jien dejjem kelli problema. Dejjem tinsemmi problemi dal-għodu. Vera. Dejjem kelli issue, mhux problema. Issue. Opportunità kienu għal-mulli. Naħseb ħafna nies jgħaddu minna wara li spiċċajt lej levels u hekk ma kontx naf x'għandna kont nagħmel. Letteralment jiġifieri. Il-linja li dejjem kienet pretendet qudiemi kienet tal-informatika ma tantx kienet xi ħaġa li ddoq lejna forsi l-ambjent u natura tax-xogħol u dejjem ngħid kemm nixtieq tipo nimraħ ġrajiet korrenti li kelli kilba li għom, ġrajiet korrenti, l-istoria, u għek kienet l-imħabba vera tiegħi. Ma forsi għatma kelli opportunità nidħol f'din id-dinja, jew kella forsi ntaqa' ma' xi ħadd u nidħol f'din id-dinja. Mbagħad niftakar kont qed naħdem xogħol m'għandu x'jaqsam, letteralment kien office work hawn ġifieri, għax kont waqft mill-università. U kont komdi, kont għaddejjem insomma. Un-niftakar rajt reklam għal-kors tit baċċellorat li kien sejb dal-ġurnaliżmu. U għed, bdiet iddoq jisu ma nafx jew. Spiritu Santu l-mulej illuminani għalli. Għalli. Għassej ċaġ, għalli. Tapplika, sanaraw. Applika, għalli daw, grazzi għalla, ġifieri, minn hemmhekk applikajt u bdiet il-karriera li naħseb. Qas nimmaġinani nagħmel xi ħaġa oħra. Illum il-ġurnata. U x'inhi però l-iktar ħaġa ta' soddisfazzjoni mbagħad fix-xogħol tiegħek illi tħoss illi tgħid tħadd tagħmlu għal dejjem in-nies. Onestament, jiġifieri in-nies fuq diversi atti hemm l-att li tiltaqa' ma' n-nies ta' kuljum. U allura tifhem ir-realtajiet differenti ta' kulħadd m'inti xi mwaħħal ġo l-bozza tiegħek jew kellha ġo ż-żona ta' komfort tiegħek fejn tisma' biss ir-realtajiet li huma assoċjati mal-grupp ta' ħbieb tiegħek jew kellha. Mal-isfond soċjali tiegħek. Hemm in-nies il-kuntatti li tagħmel bi-ħbiberiji, l-ammont enormi ta' nies li ntaqa' magħhom, l-uċuħ differenti li ntaqa' magħhom, l-esperjenzi l-ġodda li ntaqa' magħhom. Eżatt. L-apprezzament li tara minn din-nies. Jien naħseb li esperjenza ġdida kuljum ikollkom. Kuljum, u dik is-sabiħ tagħha, ġifieri waqt jiena waħda mill-iktar affarijiet li ġobni dwar ix-xogħol tiegħi hija li kemm jista' jkun il-barra mill-uffiċċju. Għed barra, ntaqa' ma' n-nies, stejjer, nifhmjaw, insomma, x-xogħol kollu. U dika vera, vera napprezza, fis-sens li dejjem xaħat li x-xogħol tiegħi ma jkunx marbut ma' uffiċċju. U l-ġurnaliżmu
jipprovdilek dik l-opportunità. Eżatt. U allura napprezza ħafna anka l-apprezzament tan-nies meta tkun miexi u kelmuk u. Mbagħad hemmhekk għax qed ukoll persuna li qed tidher ukoll ta' kuljum fil-midja. Ġifieri dik tapprezza wkoll. Tapprezza ħafna għax in-nies japprezzaw forsi x-xogħol u s-servizzi li tipprova tagħmel u l-prodott u ġenwinament nubiċ nitkellem ma' n-nies għax ilkoll jagħtuk min jagħtik forsi xi parir, min jagħtik forsi xi suġġeriment, min jgħidlek isma' x'ma tagħmilx hekk u tubiċ titkellem ma' n-nies għax jisek familja waħda meta dħalt fid-dar tad-djar ta' n-nies, jisek il-familja tiegħek dejjem. Tikber. Nejem tikber. Uvera xaġa sabiħa. Eżat. Li jamat li, illi ma konċi tafsi taqbad tamel, pero kiku jkolli nejtlek. Insa l-ġurnalizmu. It-tieni l-iktar xaħġa li kiku ta' kontarak tamel. Xitkun? Naħseb polizija. Polizija? Għanċi naqta ktar. Le? Taf għalfejn? Għalfejn. Għax għandi kurzita? U kur għot il-qallep il-files. Tanti il-files taffariet il-li għandu. Għalek, naħseb biex nissoġġis fal-kurzita tiegħi. U naħseb torbot tajjeb ma li n-ġurnalista xkur jums. Eżatt. Għam minni għas nafta. Saf il-kas meta tara l-kummissarju. Muru saqsej, għusna nġabel ġurnata kemm nħallef naf il-fajs. Jiftaħ li l-bib berara. Eżatt. Lija, bisma, dim istoqsija li nħobna mela l-kull personalita. U li jafjeħlu naqra fija. Kiju jkolli nejt, li kanti kikla ma personalita Maltija tkun min tkun, min tkun għalik. U x-istaqsija l-ewel domanda? Ħajja jomita. Ej, għan għamlu għahaj, għan għamillek naqtar diffiċli li għilek. Mela, personalita? Personalita Maltija. Personalita Maltija u... X-saqsija. X-saqsija. Personalita Maltija, personalita Maltija. Għandek ħafna minn fejn taqżel, pero waħda illi tixtieq forsi s-saqsija xi ħaġa. Ekk, inti ġurnalist u taf kif tqiegħdhom il-mistoqsijiet, jiġifieri għandha tkun faċli għalik. Tinsix li 12 minuta bizza naħra. Mhux biex naġlek jew xi ħaġa ta' imma. Jiena naħseb kieku naqbad nixtieq nistieden kieku vera ikla il-wet veterani tax-xandir. Bniedem li kibriet narah jiena dejjem apprezzajt xogħlu u l-mod kif dejjem wassal l-aħbar. Joe Dimek. Naħseb kieku nistiednu għall-ikla. Allura mistoqsija nistaqsih kif irnexxielu jkollu l-enerġija l-karriera daqstant twila. Karriera daqstant saħħitha u sabiħa. Hemmx għandha oħra ta' ġifieri li wkoll nixtieq nistaqsi l-istess mistoqsija. Kit l-istess Demikoli. Kit Demikoli. Li wkoll għandu karriera ferm twila u sabiħa. Sajħ mal-art, so mistoqsijiet dawk li jkunu kieku kif irnexxielek għolok karriera daqstant twila, kif irnexxielek tibqa' daqstant enerġija wara tant żmien għaliex il-medja kif taf inti hija wkoll. Taf toħodlok ħafna ħin ukoll u taf toħodlok ħafna enerġija wkoll. Però jiena ngħid bħal kull xogħol ieħor taf l-aħħar mill-aħħar. Kull xogħol li tagħmlu b'qalbek. Eżatt, naqbel miegħek perfettament. Għax tista' tagħmel ix-xogħol tiegħek imma tista' forsi ma tkunx daqshond. Kuntent u ma tiddedikax daqshond. Eżatt, ara li naqra u paċenzja kif hija hawnhekk issa ħalli. Iva, mela. Ma jtiżwel tagħmel biċċa xogħol. Wara dan. Wara dan, tlaqna. Tlaqna, proset. Ma ġifniex ta' xejn, ha. Eżatt, mela, u jina l-mistednin tiegħi dejjem inħobb inqabadhom dik il-biċċa xogħol x'jagħmlu waqt li jkunu hawnhekk aħna. Ejwa, isma' aħna kważi wasalna wkoll daqt fid-destinazzjoni tagħna. Wkoll li hemm. Mela, għalhekk ma tafx kif jtir il-ħin. Isma, li hemm xi ħaġa illi forsi ħa naraw fil-futur mingħand li hemm. Illi jista' hekk jgħidilna jekk ma tistax hemmx tagħmel. Aktar dokumentari naħdem fuqhom. Bħalissa li fl-istadju ġifieri bikri ħafna, stadju ta' riċerka u hekk, u stejjer forsi interessanti kemm jista' jkun forma ta' dokumentari però bi stil ukoll differenti u stil
forsi aktar modern u differenti mill-ġil li rajna fuq il-televiżjoni Maltija. Dak l-instaniet għalissa. Dak l-instaniet. Ejja għakom sa. Ġo l-kaxxa? U l minn daqsek kursa. Ormai jisna drajn. Jisek ġejt vazun. Vazun. Eżatt. Xi intrata per eżempju ta' xi darja u nkella tal-kċina fejn ikonna televiżjoni ta'. Vażun, di l-ewwel darba tisma' ta' vażun. Li hemm kazzaħna tal-ikot miegħi hawnhekk kazzaħna ma tlaq lil barra. Minn hawn ftit tal-ħin ieħor, ejja ngħidulhom ċaw flim kien għax baqgħanna l-aħħar ftit bod. Grazzi lilkom talli kontu magħna għall-programm tlaqna wkoll jien nagħmel appuntament magħkom għad-darba li jmissa dan it-tant, kumplement tas-serata tajba. Ciao. Ciao.